Nemnu fil-potenzjal ta' kull individwu u li kulħadd għandu jkollu l-opportunità li jiżviluppa t-talenti tiegħu. B'dedikazzjoni u rieda soda jirnexxielek telep l-isfidi. Aħna nemnu li l-esperjenza tagħna twaslek tuża aħjar l-abbilità li tħaddan. Fil-waqt li nħeġġuk tibqa' determinat biex tkompli tiżviluppa l-potenzjal tiegħek. Lan tagħna u li ngħinuk tilħaq l-ambizzjonijiet li għandek. Aħna il-bank alternattiv tiegħek. Banif Bank, the power